Għas-sitt sena konsekuttiva, il-programm Dak Li Jgħodd li xandar fuq One se jiċċelebra dak li verament jgħodd permezz tal-inizzjattiva 5 in 1 li minna se jibbenefikaw it-tfal fil-bżonn. Il-programm televiżiv bil-preżentazzjoni ta' Claire Agius Ordway se jingħaqad mal-Fondazzjoni Malta Community Chest Fund u bis-sehem tal-President ta' Malta George Vella u s-sinjura tiegħu se jappella l-ġenerożità tal-Maltin u l-Għawdxin bris ix-xogħol siewi tal-Fondazzjoni. Nhar it-Tlieta 15 ta' Diċembru ser nagħmlu programm aħna nsejħulu 5 in 1 fejn ser inkunu qed niġru għall-istrina. Kif kulħadd jaf ħafna mill-attivitajiet li tagħmel il-Community Chest Fund ma sarux din is-sena, għalhekk iddeċidejna li l-flus li ser niġbru fis-sija tal-programm tagħna nagħtuhom lilhom. Aħna kull ma niġbru ma' 5 euro mingħand kull min isegwi l-programm Dak Li Jgħodd. It-telespettaturi huma mħeġġa jagħtu donazzjoni ta' 5 euro matul il-programm ta' sija li jibda fil-5 ta' wara nofsinhar.